Il-ħajja mhix faċli, mela taf. Li kuljum hija ġdida kontinwa biex tgħix. Mela taf li dawk li tħobb. Qed jaraw tbaħati kuljum. Kultant naqta' qalbi, però mbagħad niftakar b'dawk. Il-pazjenti kollha li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. Għalhekk ser nitlob l-għajnuna tagħkom. Biex nhar il-ġimgħa 25 ta' Ottubru waqt ċara bank intom tgħinuni nirrealizza din il-ħorma.